Se jitla għal 20 kuljum l-ammont ta' pazjenti bil-kanċer li se jindew mill-ewwel sistema ġdida ta' PET CT scan digitali fl-Isptar Mater Dei. Dan huwa l-ewwel minn żewġ PET CT scanners identiċi ġodda fl-Isptar Mater Dei li se jgħin pazjenti bil-kanċer fid-dijanjosi u l-assessjar kontinwu tagħhom. L-apparat b'investiment ta' 5 miljun euro minn fondi Ewropej huwa tal-aħħar portata b'sistema digitali imsejsa fuq is-semikondutturi. Fl-inaugurazzjoni il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Tjena Bela qal li permezz ta' din it-teknoloġija dan l-apparat huwa 4 darbit iktar preċiż u sensittiv mill-iskener ta' qabel. Spjega li dan l-apparat il-ħin tal-eżami mediku se jinżar 12 minuta minn 20 minuta. Fisser dan l-investiment bħala wieħed storiku fil-kura tal-kanċer f'Malta. Kull pazjent f'Malta għawdex b'dijanjosi tal-kanċer inkluż prostata, inkluż neuroendocrine tumors jistgħu jużaw dan l-iskener. Dan l-iskener huwa avvanzat ferm iktar minn ta' qablu mhux biss minħabba li għandu sistema digitali imma wkoll għandu bor akbar u jiflaħ għal pazjenti li huma obeżi. Il-Ministru għal-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Soppardi qal li dan l-investiment huwa xhieda ta' kif il-Fondi Ewropej qed itejbu l-ħajja tan-nies. Spjega li permezz tal-Fondi Ewropej il-Gvern qed jinvesti sabiex jibdel tagħmir qadim u jixtri teknoloġiji ġodda li jsaħħu s-servizzi li jiddependu fuqhom il-pazjenti.